Mill-Economic Survey għal din is-sena publikat ma' diskors tal-Budget jirriżulta li mill-aħħar elezzjoni ġenerali san lum is-saħħa tal-paga medja naqset bi 8 euro fil-ġimgħa. Fl-2008 paga medja f'ġimgħa kienet ta' 327 euro. Din is-sena skont il-Gvern stess, paga medja f'ġimgħa hija ta' 319 euro. Dan jammont l tnaqqis ta' ftit iktar minn 8 euro fil-ġimgħa fl ewwel siċur bis ta' din is-sena il-paga medja naqset bi 3,55 euro meta mqabla ma' l ewwel siċur ta' din is-sena. Dan it-naqis fil-pagi kien ir-reġistrat fl-istess ħin li skont l-istess Economic Survey tal-Gvern ir-rata tal oli tal-ħajja komplitt kompli zdit Skont it-tarifi publikat mill-Gvern innifsu, jirriżulta li r-rata tal oli tal-ħajja f'pajjiżna mill-aħħar elezzjoni ġenerali l-awn kienet dejjem minn dik ta' zona euro. إراتة الولد الحي في بنيزنا إلى طول سنة وراء أخرى سامن ألفين